Kienet miegħi il-ħin kollu, kull tip ta' sitwazzjoni li kelli ġili anka sibt ċemplitli. Meta dħalt il-ħabs l-ewwel ma ġiti. Li ma ġitxi ma kontx inkun naf x'qed jiġri speċjalment barra. Il-komunikazzjoni kienet b'saħħitha. Nitkellmu fuq kollox. Dan kien is-sentiment li esprimiet familja partikolari lejn is-servizz ta' terapista d-dar li bdiet toffri l-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali fl-2015. Is-Sur Alfred Grixti, l-kap eżekuttiv, spjega li huma qed joffru servizz ta' social workers li jassistu lil dawk il-familji li l-aktar ikollhom bżonn. Għan tal-Home Based Therapeutic Therapy hija li nagħtu għajnuna lill-familji illi il-kelma teknika hija multi-stress, ġifieri kollhom ħafna problemi, mhux problema waħda, allura jkunu qegħdin jotru taħt din il-problema. F'seminar organizzat il-ħamis filgħodu, numru ta' esperti u professjonisti f'dan il-qasam intaqgħu biex jiddiskutu aktar dwar x'qed isir preżenti u x'jista' jitjieb. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Ġerada spjega lin-nies qed ikunu aktar komdi meta t-terapista tmur f'darhom. Dan wassal ukoll biex is-servizz wasal għand familji vulnerabbli li kieku t-terapista ma tmurx id-dar ma kinux ħajfittxu l-għajnuna. N-nies qegħdin iħossuhom ħafna iktar komdi meta inti tagħtihom servizz ġo darhom. U hemmhekk qisu flok imma jiġu fl-uffiċċju tiegħek inti tmur fuq it-terf tagħhom, tmur fl-ambjent tagħhom. Tajba t-terapista għax jifhem iktar l-ambjent, però iktar u iktar importanti dak li aħna niffukaw dejjem fuq il-klijent, aħna ċ-ċentru tas-servizzi tagħna huwa il-persuna. Ir-rapport ta' evalwazzjoni pubblikat waqt is-seminar juri li matul is-sena li għaddiet kien hemm 14-il familja li jagħmlu użu minn dan is-servizz. Bil-maġġoranza tal-każi jkunu mir-reġjun ta' Tramuntana u n-nofsinhar ta' Malta. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon faħħar is-suċċess ta' dan il-programm u qal li dan wassal għat-tnaqqis fil-care orders tul dawn l-aħħar snin.